l-20 sena tal ikirix min april fuq 1. The result of the voting is as follows. 14 votes in favor, 0 vote against, 1 abstention. The draft resolution has been adopted as resolution 27-28. Il-Kunsil tas-Sigurtà tal ġnus Maquda adotta l-ewwel riżoluzzjoni biex mod immedjat ikun hemm mill-ġdid fil-Meta ta' Gaza Dan wara li Malta, flimkien johra, li l ma' disa pajjiżi oħra li huma membri mhux permanenti tal-Kunsil tas-Sigurtà tal-Ġus Maquda, propenew din ir-reżoluzzjoni. Wara ħames xhur ta' gwerra bejn militar Iżraeljan u l-Hamas, il-Kunsil tas-Sigurtà qabel lieqa fil-ġdid għal ġematej li baqa' Ramadan, zmin ferm importanti għal musulmani Ftejim li jistambati wassal għal wafqin komplett tal-ġrid li ħalla mijiet ta' ta' nies mejta bil-maġġoranza tfallu nisa. -dim dan kollu l-Istati Uniti L-allejat ta' Izrael zammew l-ura mill-li użaw tal-vito u astjenew mill-li votaw. Dan fil waqt li 14 il-membru liħor, inklużi il russja il-Ċina, il-Renjonit u Malta, il-votaw fafur il-wafqim il-ġrit. il riżoluzzjoni titlopu ukoll il-ħelsin immedjat u minar kondizjonijiet tal-ostaggi izraelijani kolla. Il-reprezentanta permanenti ta' Malta għal-ġnus maquta, Vanessa Fraser, spiegat li din il-rezoluzzjoni ikruċali biex ittaffi l-katastrofi umanitarja f'Gaza. F'komment li ta' il-dan l-istazzjon, F'titt tal-minutu wara li għaddit din il-rezoluzzjoni, il-Ministru għall-Affarijiet Bananin Ian Borċ sqal li Malta mhux biss ivvutat favur iżda ħadmet mod kostruttiv biex dan iseħħ. Hawn spjega li issa huwa kruċjali li dak li ġi maqbul jiġi implementat. Il-Ministru Ian Borċ tem li li l-qoddim sabiex minn tnejn li ġej bħala President tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġus Maquda, Malta se tkompli biex ikun il-paċi u s-sigurtà madwar id-dinja matul dan ix-xahar jiena se nkun qed nistieden ministri tal-Affarijiet Barranin dinjin biex ikollna dibattitu miftuħ fuq issa kif ħarsu l-qudiem u naraw illi iż-żewġ stati jgħixu bi swit xulxin issir realtà. Mhux ser tkun faċli iżda daqstant ieħor mhux ser naqtaw qalbna. Minnaħa tijaw fuq il-pjattaforma soċjali X, is segretarju ġenerali ta' Nazjonijiet Ma'uda, Antonio Guterres, spiega li rezoluzzjoni tal-lum għandha tiġi implementata biex jiġi żgurat waf mill-ġlied. Intant ftit wara li għaddiet din ir-reżoluzzjoni, il-Prim Ministru tal izrael Benjamin Netanyahu ħassar iż li kellu jagħmel din il-ġimgħa fil-White House.